Meta jkolli ċans niġi, kienet din ir-risposta li tagħna l-Ministru Bajrin Kamilleri meta mistoqsi minn dan l-istazzjon għalfejn stedinna għal dibattitu li ntbatet numru ta' jemilu baqgħet mhux milquha. Numru ta' jemilu dan l-istazzjon għamilek stedinna għal dibattitu ma smajna xejn minn għandek. Jiena kull darba li nikolli dibattiti inkluż ma' dawk fil-Partit Nazzjonalista kemm il-darba li kont hemmhekk u dejjem inkun miftuħ għal dibattiti. Allura ħatajdinna meta ħataċċetta l-istedina tagħna. Jkolli ċans niġi fuq net ukoll. It-tim tal-produzzjoni ta' NetLife kien bat stedina lill-Ministru Kamilleri lura fid-29 ta' Jannar fejn offra lill-istess Ministru numru ta' jiem li seta' jagħżel minnhom sabiex jattendi għal programm u jiddiskuti numru ta' temi li huma ta' interess pubbliku. Iżda bqajna bla tweġiba. L-istedina kienet waslet ukoll għand l-assistent tiegħu Ryan Attard kif ukoll il-kellim tal-Partit Laburista Norma Saliba. Madankollu dan l-istazzjon marċiva l-ebda forma ta' risposta. U kien għalhekk li tliet ġimgħat wara konna kostretti nirrepetu din l-istedina wiċċ in wiċċ bil-Ministru xorta waħda jibqa' ma tax ġurnata meta se jattendi għal programm fuq Net Television u inqas raġuni għalfejn l-emails ma ġewx imwieġba. Allura laqas risposta mattina ma meta ġej. Għandok risposta. Interessanti l-fatt li l-Ministru Kamilleri ilu ġimgħat jirrifjuta li l-astediniet minn numru ta' ġurnalisti